Il-ġimgħa tal-14 il-ġimgħa matul is-sena, sena 1. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew, kapitlu 10, versi minn 16 sa 23. Ara, jiena qiegħed nibgħatkom bħal naċ qalb lil pub. Kunu mela għaqlin bħas-sriep u safin bħal ħamiem. Oqgħodu attenti mill-bnedmin, għax jerħukom f'idejn il-qrati, jagħtukom is-swat fis-sinagogi tagħhom, itellawkom quddiem gvernaturi u slaten minħabba fija, biex tagħtu xhieda quddiemhom u quddiem il-pagani. Iżda meta jerħukom f'idejhom, tinkwetawx ruħkom kif se titkellmu jew x'ser tgħidu, għax dak il-ħin stess jingħatalkom xi jkollkom tgħidu. Għax mhux intom tkunu li titkellmu, imma l-Ispirtu ta' Missierkom ikun qiegħed jitkellem permezz tagħkom. L-aħwa iwasslu lil xulxin għall-mewt, u l-mussier lill-ibnu, u l-ulied iqumu kontra l-ġenituri tagħhom biex tinqatalhom għall-mewt. U lilkom kulħadd isir jobodkom minħabba f'ismi. Imma min jibqa' jżomm sħiħ sal-aħħar, dan isalva. Jekk jippersegwitawkom f'belt, aħarbu f'oħra. Tassew ngħidilkom, ma tkunux dortu li bliet kollha ta' Iżrael sa ma jiġi bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. X'rid ifisser Ġesu meta qal lid-dixxipli jridu jkunu naċ qalb lil pub? Il-profeta Iżajija ħabbar li kien għad irid jiġi żmien meta lil pub u l-ħrief kienu ser jgħixu fil-paċi flimkien. Dan insibuh f'Iżajija kapitlu 11 vers 6 u kapitlu 65 vers 25. Din bla dubju tirreferi għat-tieni miġja ta' Kristu, meta kollox qatt jingħaqad taħt is-sovranità tal-mulej Ġesu, wara li hu ikun qeret l-edewwa tiegħu u waqqaf is-saltna ta' Alla fuq is-sema u l-art. Sa dan it-tant, id-dixxipli għandhom jistennew oppożizzjoni u persekuzzjoni minn dawk li jmorru kontra l-Vanġelu. Ġesu qatt ma żamm lura milli jgħid lid-dixxipli tiegħu dak li kellhom jistennew jekk jimxu warajh. Fi kliem ieħor, Ġesu jgħid lid-dixxipli tiegħu, dini il-ħidma li qed ngħaddilkom b'dak li jidher sabiħ u bl-eqqel tbatija li ġġib magħha. Taċċettawha? Dan mhux il-mod kif id-dinja toffrilek impjieg. Madankollu, il-privileġġ tagħna hu li nimxu fuq l-istess passi tal-imgħallem tagħna li ta' ħajtu għalina. Inti lest li taċċetta l-liebes u s-sofferenzi fil-mixja tiegħek wara Kristu? Mulej, enni biex bil-paċenzja u bil-ferħ nilqa liebes, il-kontrarju u l-persekuzzjoni li jkolli f'ħajti jiena unservik. Qawwi il-fidi tiegħi u għatini l-kuraġġ biex jiena qatt ma naqta' qalbi milli nagħmel ir-rieda mqazza tiegħek. Amen.